L-analiżi tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-mod li bih il-Gvern Malti tal-kuntratti pubbliċi fis-sena 2014 mhux biss juri qabża mis-snin preċedenti iżda ta' riżultat meqjus bħala aħjar mill-medja għal pajjiżna. B'hekk fejn jidħol ix-xiri tal-aħjar servizz għall-aħjar prezz, Malta tpoġġiet fl-istess kategorija ta' pajjiżi bħar-Renju Unit, il-Belġju u l-pajjiżi Nordiċi. Kienu diversi fatturi li waslu għal dan. Fosthom it-tnaqqis ta' kuntratti pubbliċi li għalihom tintefa' offerta waħda biss. F'4 snin dawn naqsu minn 25% għal 10%. Xhieda oħra ta' żieda fit-trasparenza u l-kompetittività fl-għoti tal-kuntratti pubbliċi fl-2014 kienet it-tnaqqis għal ammont negliġibbli ta' direct orders. L-akbar qabża fl-2014 kienet fix-xiri ta' volumi kbar li bihom wieħed iġib l-aħjar prezz. Min ammont negliġibbli fl-2012 dan tela għal iktar minn 30%, tant li pajjiżna issa huwa l-iktar pajjiż Ewropew li ħaddem din il-proċedura. Kriterju ieħor li sar progress fuq huwa żmien li jittieħed biex kuntratt jingħata minn meta jagħlqu l-offerti li naqas b'50 jum bejn l-2012 u l-2014. Il-Ministru Edward Cicluna sostna li pajjiżna għandu jiftaħar b'dan ir-riżultat waqt konferenza dwar ir-regolamenti l-ġodda għal public procurement. Iktar ma tiżdied l-effiċjenza, il-pajjiż ikun jista' jagħmel ikollu iktar tkabbir, in-nies fin-negozju jkun jistgħu jibbidjaw f'qsar żmien u bekk tonqos il-burokrazija. Sa tliet ġimgħat oħra se jidħlu fis-seħħ regolamenti mfassla fuq direttivi Ewropej. Id-Direttur Ġenerali Anthony Kakija kellimna dwar il-bidliet ewlenin. Electronic Public Procurement System diġà eżistenti, però sa ssir compulsory għad-dipartimenti u l-entitajiet kollha ġodda li prattikament jinvolvi 24/7 service għal l-economic operators kollha, kif ukoll sa jkun hemm it-time frames involuti biex jintefew it-tenders ħajtnaqsu, allura il-proċess ħajkun iktar effiċjenti. Il-bidliet jidħlu fis-seħħ mal-regolamenti jkunu approvati mill-Kabinett.